Il-qorti permezz tal-Maġistrat Claire Suffrage Zammit se tkun qed tagħti deċiżjoni dwar talba ġdida biex it-tliet akkużati fil-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia jingħataw il-ħelsien mill-arrest sakemm ikompli l-każ. It-talba saret minn wieħed mill-avukati tal-akkużati William Kuxkiri li qed jidher għal Alfred De Giorgio magħruf bħala il-Fulu. Iż-żewġ akkużati l-oħra huma George De Giorgio magħruf bħala iċ-Ċiniż u Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu. Fil-qorti d-difiża qalet illi l-ħelsien proviżorju mill-arrest għandu jingħata ġala darba l-qorti fadlilha biss tisma' xhieda tal-esperti. Żiedet tajt id-difiża illi l-akkużati għandhom jiġu meqjusa bħala innoċenti sakemm u jekk ma jkunux ikkundannati. It-talba l-ħelsien mill-arrest saret waqt li fil-qorti tkompli tinġabar l-evidenza fil-konfront ta' tliet akkużati. Fost dawk illi xedu kien hemm 4 esperti mill-Olanda illi waslu Malta l-għada tal-assassinju u fost l-ewwel affarijiet illi jagħmlu kien hemm it-tħejjija ta' pjan ta' kif kellha titwettaq l-investigazzjoni b'kollaborazzjoni mal-Pulizija u l-Forzi Armati ta' Malta. L-esperti Olandiżi qalu li l-investigazzjoni fuq ix-xena tar-reat damet għaddejja sa 19 ta' Ottubru, jiġifieri sa 3 ijiem wara l-qtil. Ix-xena tar-reat ġiet maqsuma f'kaxxi u kull kaxxa kienet eżaminata minn tim ta' investigaturi kemm Maltin kif ukoll Olandiżi. Wieħed mill-ewwel għanijiet tal-investigazzjoni kienet li jinstabu partijiet mill-bomba użata. L-esperti Olandiżi żiedu li l-karozza kellha ħofra kbira taħt is-sit tas-sewwieqa u l-mod kif il-metall tal-karozza kien mawweġ minn ġewwa għal barra jindika li l-bomba tpoġġiet taħt is-sit tas-sewwieq. L-Olandiżi żiedu wkoll illi l-ġisem tal-vittma nstab maħruq fil-karozza mingħajr is-sieq tal-lemin u ma qalu li l-ewwel ħaġa li jagħmlu kienet illi ġabru l-ġisem tal-vittma, geżwruh fl-iżgħar sterilizzat u poġġewh f'body bag qabel intbagħat fil-kamra mortwarja tal-isptar. Xedu wkoll esperti tal-Europol tlieta b'kollox wara argument fil-qorti dwar jekk l-evidenza nġabritx b'mod legali u fil-preżenza tal-akkużati. Tant illi d-difiża fetħet kawża kostituzzjonali oħra biex tisfida il-mod kif inġabret l-evidenza. L-esperti tal-Europol illi huma speċjalizzati fil-forensika diġitali waslu Malta f'Diċembru u fost l-investigazzjoni tagħhom kien hemm eżaminazzjoni tal-mobiles illi nġabru mill-post fejn ġew arrestati l-irġiel. Fost dawk illi qed jidhru parti ċivili għall-familja ta' Daphne Caruana Galizia hemm l-avukati Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-ispetturi Kit Arnaud u Kurt Zara.